Jeħtieġ Prim Ministru fukat li jara l-ewwel il-ħtiġijiet ta' pajjiżna u mhux li jistaqsi min jixtieq ikun Prim Ministru għall-ġurnata. Waqt laqgħa f'Santa Luċija l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li Gonzi PN mhuwiex iffukat fuq il-ħtiġijiet tal-Maltin u l-Awċin. Jien bħalissa qed nara Prim Ministru in denial kif jgħidu bl-Ingliż. Prim Ministru illi il-problemi li għandu il-gvern tiegħu, problemi li għandu l-istil ta' tmexxija tiegħu qed jipprova jwaħħalhom fuq kulħadd barra fuq nnifsu. L-aħħar darba li kellu problema ta' instabilità u governabilità, Lorenz Gonzi tellaq waħdu f'teatrin li ma wassal imkien, kif kien wissa sa mill-bidu il-Partit Laburista. Joseph Muscat qal li Lorenz Gonzi jaf li l-vot ta' fiduċja se jgħaddi, iżda dan mhux se jwassal għall-ebda soluzzjoni għaliex is-sitwazzjoni tal-lum se terġa' tirrepeti ruħha u l-Prim Ministru qed joffri soluzzjoni li falliet għal problema li qed tikber. Il-mexxej Laburista qal li l-Prim Ministru se jkollu fi żmien li ġej jiffaċċja kriżijiet oħra li jkunu saħansitra ikbar minn ta' din id-darba għaliex qed jitfa' l-problemi taħt it-tapit. Issa mhux ħajaċċetta aktar li jkun hemm astensjonijiet. Mhux ħajaċċetta aktar li jkun hemm voti kontra. U dan huwa benchmark importanti li ħanżommu l-Prim Ministru accountable fuqu. Joseph Muscat qal li l-mozzjoni ta' fiduċja ta' nofs sentenza ppreżentata minn Lorenz Gonzi turi l-ipokrezija ta' Gonzi PN li kienet ikkritikat lill-oppożizzjoni li resqet mozzjoni ta' sfiduċja għaliex kien fiha sentenza waħda. Lorenz Gonzi iżda jinteressah biss li jibqa' mkaħħal mas-siġġu tal-poter. Sitwazzjoni fejn il-pajjiż qed jħossu bla gvern. Għax min suppost qiegħed jokkupa il-karigi mhuwiex qed juri li għandu s-saħħa li jieħu d-deċiżjonijiet. Il-mexxej Laburista qal li d-dibattitu ta' din il-ġimgħa wera kif il-Prim Ministru lest jimxi b'mod differenti mal-Ministri tiegħu. Fil-każ tal-vot ta' sfiduċja fil-Ministru Ostingat, Lorenz Gonzi kien qal li d-deċiżjoni dwar l-arriva kienet waħda kollettiva tal-Kabinett. B'dan il-kejl il-Prim Ministru kien mistenni li jimxi l-istess ma' Karl Mifsud Bonnici u jgħid li d-deċiżjonijiet li Mifsud Bonnici kien qed ikun ikkritikat dwarhom ittieħdu mill-Kabinett kollu. Iżda mhux hekk għamel. Lorenz Gonzi il-keffa tal-miżin tiegħu twasslu biex Ministru jittrattaħ differenti minn Ministru ieħor. Aħseb u wara x'jagħmel lill-familji Maltin u Awċin.